Tislima lilek mirkassar hawnhekk bir-riżorsi tal-Malti. Hawnhekk għandi poster oħra li għandha x'taqsam man-numri. Fil-fatt jisimha In-Numri, imma hawnhekk għandna in-numri kardinali u in-numri ordinali. Xi tfisser kardinali? In-numri minn wieħed sal-10 huma in-numri bażiċi li għalhekk jgħidulhom kardinali. U hawnhekk għandna in-numri miktubin minn wieħed sal-10. U ħdejhom għandi pereżempju lapes wieħed, tnejn għandi żewġ tuffiħat, ħdejn it-tlieta 3 karozzi, 4 friefet, 5 ħutiet, imbagħad għandi 6 triangoli, 7 nannakoli, 8 stilel, 9 blalen u 10 żrinġijiet. Imbagħad għandi in-numri ordinali u din in-numri ordinali abbinajta ma' f'liema post ġejt għaliex in-numri ordinali għandhom x'jaqsmu ma' tellieqa ħafna drabi u ġvera. Ġejt fl-ewwel post fit-tieni. Fil-fatt hawnhekk għandi ta' parsi tellieqa ta' karozzi u għandi l-oranġjo l-ewwel, it-tieni għandi il-karozza l-ħadra, it-tielet il-karozza il-vjola, ir-raba' il-karozza oranġo, fil-5 post għandi is-safra, fis-6 post għandi il-vjola skur, fis-7 post il-vjola ċar, it-8 post isu oranġo dak, id-9 post isfar u l-10 post blu. Mela, dawn in-numri jgħidulhom in-numri ordinali u aħjar nabbinawhom mat-tellieqa. In-numri kardinali huma minn wieħed sal-10. Poster sabiħ ieħor kollu kuluri, dan il-poster ħriġtu flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu li kif tafu għandha tqassam mijiet u mijiet ta' riżorsi lill-iskejjel kollha u jekk tridu iktar tarif dwar dan il-poster kemm tibatuli fuq dialetti@gmail.com. Grazzi.